Is-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva estenda s-servizz ta' taħita dem mid-djar tal-anzjani li ma jistgħux joħorġu minn djarhom fil-lokalitajiet tal-Fgura u Ħażżabbar. Fl-ewwel erba' xhur mit-tnedija ta' dan il-proġett pilota fil-Mosta u f'Birkirkara kienu aktar minn 100 anzjan u anzjana li jagħmlu użu minn dan is-servizz fejn sar ftit aktar minn 400 testa dem. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kura fil-Komunità, Renzo De Gabriele, spjega li l-anzjani jistgħu jibbukjaw għal dan is-servizz permezz ta' telefon. Nibbukjawlhom il-ġurnata, niġu fil-ħodu, nħudulhom l-affarijiet, nħudulhom ġifieri nġibu l-affarijiet aħna tagħna, nħudulhom id-dem id-dar tagħhom u mbagħad aħna wkoll noħdu il-laboratorju aħna. Ġifieri ma jkun hemm l-ebda tip ta' skariġġ min-naħa tal-anzjani biex imorru jieħdu il-dem huma l-laboratorju. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis qal li l-anzjani jistgħu jagħmlu użu minn dan is-servizz bl-aħlas kemm il-darba jkun hemm bżonn. Dwar li kellna il-Mosta u Birkirkara li kienet suċċess, issa ħanżidu n-nies min joqgħod il-Fgura u n-nies li joqogħdu Ħażżabbar jistgħu iċemplu u jkun jistgħu jieħdu dan is-servizz fid-djar tagħhom. Sal-aħħar tas-sena nkun qegħdin nestendu ħdana għal Malta u għawdex kollu. Huwa saħaq li dawn is-servizzi qegħdin jgħinu biex aktar anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità. L-anzjani jistgħu japplikaw għal dan is-servizz billi jagħmlu kuntatt mas-servizz tal-Komker tal-Gvern li bħalissa jipprovdi 20 servizz differenti lill-anzjani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.